Signori Awek, tibda u koll tini tiġrija tal-program, dini u koll semifinali il prideka jenna l zwimel tal-Klassi Koper. Sitta oħra jamlu għal-fazza tal-finali, dini l-ewel klassi li bija sernal u awek dawn il-parteċipanti tal-finali għal-kampjonati li trot ta' din s-sena. Fakrukom li il-kumplamenta daw il-semifinali ser jinġrew kolla il-ħat il ġej Awek fil-korsa il-Molta Equidrome fejn kif talaw ser jukonna spettaklu iħor propju barra dan il-programm dak tana l-ħat li ġej. F'din it-tini semifinali mill-Pridekajen bin-numru 1 għana l-Elvis Depin, tnejn Incredible Magic bin-numru 3 Goldwind u Boka Anġer, Atif Deron Sar, 5 Halina biġbej bin-numru 6 Golden Noa, 7 Ernst de Zangre, 8 Artist Dalis bin-numru 10 Festival Marlo 10, Enzo Dupertwi bin-numru 11 Ipoli Debwa u 12 u Savik għawek bid-uffiċali ta' din il tiġrija jara l klint vassallo jihu il-kmant emmek immedjatament per ta' dik Alina hija il-li jnexila t fuq u dim tiftaħ vantaċ tajjeb pa' f'din il-fazi tal-tiġrija biex kif edin taraw tkuni il-li t-lidja u dak li huwa Elvis Depin il-li bil-numru jihet mal-karotza ta' t-luq il-pozizjoni ta' għara jambat f'dik għal-ordni emmu kol dak li huwa festival marlo li u kol kellu bidu tajjeb bil-numru disa mal naħa ta' rejl. fil-mikxuf, atif deron sar zimel ta' Denilson Cortis il waraħ jara tila emmek dak li juwa il-zimel ta' ċaltin għawċi enz d kif da l dawn li komplu għaddejjina wek fil-gurva tal-naħa ta' xelluk ta' għaddew madwar l-ewel le 800 metru ta' dini it balina ġibej dejjem iż-zom il-kmand minn Elvis de Pini, u atif deron sar un bati komplu jsegwu emmek dak li juwa festival marlo mal-naħda baratija u għandu l-lens de li imbaħt parteċpanti oħrajn fostom il-Zimel Ipolit Debwa fl-imkien ma Invincible Incredible Magic u għannaħta barra jgħat javvanza issa għawek Enzo Dupertwi il-Zimel ta' rodnigat li tila ta' jgħapawek li ta' fuq għanna ħata barra waraħ tila kif stajtu taraw Ipolit Debwa li għati prova u kol il-Zimel Enzo Dupertwi li jissa jmur il-pressjoni tija u t-nejn fuq naħda barra mal-lider Alina il-ġibej Elvis sissa Mek li il-pass ma dawn ta' u dimu Anton Kassari kompli segwi fi tira pozizjoni minn dawk li juma Festival Marlo Mek kifu kol Ippolit Debwa Lajn nzwimel uħrajn fostom Enz Ernst de Zang li sali u daħu nzwimel daħlu u 550 metru għawek ta' din il-tijrija benz de Zangli jithol fil-tile pozizjoni fil-raba post Mek minn dak li juwa il-zimel Festival Marlo li jissa jisip l-spazju mal-naħa tarre il-bix ikunu il darba pozizjoni jen nistaw pero il-pozizjoni ta' u Alina li enzo du pertwi edin tarawa u ekk li jinsabu rasin brazz il-fazi kun enzo du pertwi li għetin eċxilu jgħamel ftit ta' differenza forsi jmur fuq u dim, pero għalina ġibej ti rispondi ta' u prova ta' -al l-almu ta' ħa għallaxar ftit metri enzo du pertwi, pero għetin kompli jiftaħ il-vantaċ minn enz de zang l-emm Enzo du Pertwi għawek u Enzo du Pertwi li fetta f-vantax tajja pa għawek għal-tmim din it-tiġrija minn Elvis Depin, un bat l lil de Zang li li għala pozizjoni il-raba post għal dik li kienet il-siltu għal laħar pozizjonijiet fil-pjazzamenti Goldwindu du li kien lu diffikulta mal-karozza karotza tatlu, pero il laħħa fil-ħames pozizjoni un bat kena emmek li l-Festival Marlo u Golden Noa li il-siltu għassit pozizjoni fakrukom il-sit post jati u il-biljet tel parteċipanti għaw emmek għal-finali. Nistennew rizultat uffiċali minna uftit momenti uħra kif sajtu taraw il-rebħa maritant Enzo Twi ta' Rodni għat li tela t fuq naħda barra fil-mikxufa l-axħar 1,1 metru poġġa taħt pressjoni li l alina ġibej n jmur fuq u fi dritta finali u emmek fetaħ vantaċ sabiħ li taħ u koll il-rebħa.